it-tibdil fil-klima hija realtà li tefetwa lin-nies kollha tad-dinja. Allura il-pajjiżi kollha flimkien irdu jaraw kif naffrontaw din is-sfida li għandna. Malta turi leadership dan il-qasam billi mhux biss nieħdu sehem f'konferenzi, mhux biss nitkellmu fuq dan is-suġġett, imma anke faċilitajna pereżempju li l-Paris Agreement ikun jista' jintlaħaq f'tejjim dwaru billi dak iż-żmien kellna laqgħa tal-Commonwealth ġewwa pajjiżna u flimkien ma' Franza li kienu qed jorganizzaw summit ġewwa Pariġi, ħadimna biex it-53 pajjiż tal-Commonwealth jaqblu fuq it-triq il quddiem fejn għandha x'taqsam l-sfida. Din hija xi ħaġa li taffettwa lin-nies b'mod dirett. As such irridu naħdmu wkoll flimkien biex inkunu nistgħu nilqgħu għal din l-sfida globali. Lan ta' din konferenza hu li jitpoġġew flimkien l-istati membri żgħar tal-Commonwealth, tal-Aqda Commonwealth, biss ngħidu li 31 minn 53 membru tal-Commonwealth huma small states. Ġbirdaw jistgħu jkunu gżejjer żgħar u jistgħu jkunu stati żgħar li mhumiex imdawrin bil-baħar. Allura l-iskop ta' din il-laqgħa hija fuq jumejn hi li dawn l-istati jarfu x'inhuma l-istrumenti li jistgħu jużaw biex ikunu jistgħu jaffrontaw aħjar it-tema u l-reperkussjonijiet tal-tibdil tal-klima.